Fil-faċilità CORRS fl-imtaħleb bħalissem 22 resident, 4 nisa u l-kumplament irġiel. Il-maġġoranza tagħhom huma Maltin fl-età ta' bejn 14 u l-21 sena. Ma' TVM News, il-Chief Operations Officer tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Etienne Xikluna spjega l-ħsieb wara l-operat tal-faċilità. Bħala diviżjonijiet huma separati, l-irġiel qegħdin għalihom u l-femminili qegħdin għalihom. Biss aħna hawnhekk lentana huwa riabilitazzjoni u reintegrazzjoni fis-soċjetà. Nippreparawhom għal dak li ħajsibu barra. Barra ħajkunu qed jagħmluha flimkien u għalhekk ħadna inizjattiva illi fejn tidħol edukazzjoni, programmi u proġetti nintegrawhom flimkien. Is-Sur Xikluna jgħid li minkejja l-aspett punittiv hawnhekk jitpoġġa enfasi partikolari fuq ir-riabilitazzjoni. Wieħed mill-għanijiet tagħna huwa li nħossuhom inġalhom inħossuhom parti minn komunità. U parti minn komunità għandek ir-responsabiltajiet u għandek il-gosti tal-li qiegħed parti minn dik il-komunità. U bekk qegħdin naħdmu biex kemm jista' jkun ninnormalizzaw lil daw iż-żgħażagħ għal ħajja ta' barra. Gabriela Mikallef Grima, Chief Course Officer fil-CORRS, tiddeskrivi l-ġurnata tipika ta' residenti mit-8 ta' filgħodu bit-tindif tal-kmamar tagħhom u tibqa' għaddejja b'diversi attivitajiet li jattrattaw life skills, studju ta' arti, sports, media, mużika u aktar. Naturalment ikollhom il-ħin ta' komunikazzjoni mal-familja u l-qraba. Kunu kooperativi, ġifiri anka fej jidħol semmejt it-tisjir. Ħafna minnu ħobbu jisajru, jħobbu jitalmu jisajru, għalkemm qatt ma kellhom l-opportunità jisajru barra jew ma tantx kien hemm minnhom li kienu jisajru. Ħafna minnhom ħobbu li jkunu involuti f'daw it-tip ta' attivitajiet. Ġifiri kooperazzjoni jkun hemm. Ovvjament tittallimhom mill-bażiku, ġifieri xejn ma tieħu for granted, tipprova dejjem tibni l-skills biex meta joħorġu hemm barra ta' pitada ikunu kapaċi jaħdmu fuq dawn l-affarijiet u jkunu kapaċi jgħixu ħajja indipendenti fejn ikunu ikollhom dawn l-skills, ġifieri anke skills bażiċi bħal kif taqbad tal-linja ħafna minn. Is-Sinjura Mikallef Grima temmet tgħid li l-aktar kruċjali jibqa' t-taħriġ u preparazzjoni biex meta joħorġu mill-grada tal-faċilità l-priġunieri jibdew paġna verament ġdida.